l-attur u direttur teatrali Frederick Testa huwa wieħed mill-persuni illi fl-aħħar elezzjoni ivvota lill-Partit Nazzjonalista. Iżda jgħid illi issa mhux biss iddeċieda li jagħti l-vot tiegħu lill-Partit Laburista, iżda wkoll illi jkun attiv fil-movement li se jġib bidla fid-direzzjoni ta' pajjiżna. Meta ddeċidejt biex nagħti l-vot tiegħi lil Joseph Muscat u l-movement tiegħi. Ma rridx naqaf hemm. Tant ikkonvinċiet nis-sinċerità ta' dan ir-raġel li rrid inkun protagonist. Protagonist biex immexxi dal-messaġġ tiegħu il-messaġġ dal-moviment. Il-messaġġ ta' Malta tagħna l-kol. Marlin Sejkil, mara mill-qasam tan-negozju, qalet li uħud jistgħu jkunu sorpriżi li qiegħda tindirizza din il-konferenza ġenerali għaliex ma trabbiċ f'ambjent li jappoġġja lill-Partit Laburista. Iżda sostniet li għandha fiduċja f'Joseph Muscat fost oħrajn minħabba l-impenn tiegħu favur il-familja kif tixhed il-proposta ta' child care bl-aħlas. Ukoll inħossni sorpriża il għaliex jiena nista' ngħid illi ma trabbejx f'ambjent li jappoġġja lill-Partit Laburista. Kien hemm ukoll l-edukatur u l-ex trade unionista John Bencini. Qal illi l-jum li ddeċida li ma jibqax mal-Partit Nazzjonalista kien meta Lorenz Gonzi iddikjara li se jivvota bil-qalb kontra ir-roħs fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma. John Bencini qal illi llum il-ġurnata jinsab gburi li hu parti mill-movement tal-Partit Laburista. U jien llum gburu u ma niddejjaqx ngħid u ngħid il-kulħadd u qed nakri qed ngħidilkom u minnu qed jikellmuni lili li minn xejn ikun għaddej mill-belt u jkellmuni nisma' nafhomx. Grassi ta' dak li qed tgħid, jien kont qed intella' u niżel u smajtek titkellem issa konvint li posti bħalek huwa f'dawn il-monument. Minħat jew Cyrus Sanger qal illi jista' jħossu komdu fil-Partit Laburista minkejja li fil-passat immilita favur id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea u kien fost dawk illi ipprotestaw meta tnaqsu l-istipendju. Jiena kont hemmhekk fuq qudiem meta ħriġna fit-toroq nipprotestaw fuq l-istipendji. Kont hemmhekk fuq qudiem meta kont parti mill-Moviment Iva Malta fl-Ewropa. U kont ukoll hemmhekk fuq qudiem bħala parti mill-Moviment Iva Divorzju. U Iva llum qiegħed hawnhekk b'wiċċi minn qudiem spalla ma' spalla magħkom u nirringrazzjakom talli matul dawn l-aħħar sentej il-qajtuni magħkom. L-avukata Ramona Frendo qalet li twieldet fi ħdan familja Laburista, iżda għamlet żmien illi ħassita li kellha titbiet mill-Partit Laburista. Ma ddejqitx tgħid illi vvutat mal-Partit Nazzjonalista iżda issa qed ħossha komda mill-ġdid fi ħdan il-Partit Laburista. Le, ħanivvota għall-Partit Laburista għaliex nemmen illi dan huwa moviment illi verament illi lest li jilqa lil kull min għandu rieda tajba, lil kull min huwa lest illi jaħdem kulħadd skont il-kapaċità tiegħu għall-ġid ta' dan il-pajjiż u għall-ġid tal-poplu kollu. Grazzi. Albert Gauci Cunningham tkellem dwar kif Joseph Muscat ħames snin ilu wieħed illi se jżar mal-ħitan illi kienu dawru lil Partit Laburista. Qal illi r-riżultat kien wieħed ta' suċċess u għalhekk fid-9 ta' Marzu għall-ewwel darba se jkun qed jivvota lil dan il-movement. Illum nixtieq nirringrazzja verament minn qalbi lil dawk l-eluf ta' Laburisti li kienu minn dejjem Laburisti u li minn dejjem immilitaw f'dan il-partit għal-mod kif fetħu l-bib tagħhom. Kermet ukoll Audrey Harrison li fl-aħħar elezzjoni ivvotat lill-Partit Nazzjonalista. Iżda qalet illi bħala omm li tgħix Marsa xlok ma tistax tibqa' tappoġġja lil Lawrence Gonzi wara illi xtara Power Station illi taħdem bl-aktar żejt illi jniġġess. Jiena nemmen li Joseph Muscat dak li wieħed se jagħmlu ħa nagħti il-vot tiegħi lill-Partit Laburista għax nemmen Joseph Muscat. Malta tiegħi, Malta tiegħi. Inħoss li Joseph Muscat qed